Jew kultura, mużika u tradizzjoni jew erba' min-nies għaxnu bwiethom b'dak li mhux tagħhom. Mal-gallerija tal-Każin ta' Stella Maris f'Taslima twaħħal Benner b'dan il-messaġġ ċar ħafna. Dan kif qed tikber ir-rabja għal mod kif kienet irrifjutat offerta meqjusa raġonevoli biex din is-soċjetà mużikali ma tispiċċax barra minn dan is-sit. L-offerta saret mill-gvern lil dawk li jsejħu lilhom infushom bħala sidien ta' dan il-post, iżda fil-verità għandhom ċens li jiskadi f'inqas minn 4 snin. Huwa proprju għalhekk il-kliem iħaxnu bwiethom b'dak li mhux tagħhom. Fil-medja qed ikun irrapportat li biex iċedu dawn l4 snin wara sentenza tal-qorti li żgombrat is-soċjetà l-hekk imsejħa sidien li jridu jitfgħu lis-soċjetà l-barra qed jitolbu madwar €1,800,000. Minn dak ir-rapportat jirriżulta li l-offerta li għamel il-gvern inqas minn hekk u dan fid-dawl li l-proprjetà mhix ta' dawn l-hekk imsejħa sidien, tant li f'numru ta' snin għandha tirritorna għand il-gvern. Fl-aħħar jiem kienu diversi l-persuni li esprimew solidarjetà mal-Każin Stella Maris b'soċjetajiet mużikali oħra jikdbu pubblikament li jkun ta' għajb jekk din is-sitwazzjoni ma tkunx riżolta. Is-Sinjura Bernadette Apa Bologna fissem l-hekk imsejħa sidien kienet ikkwotata tajt fl-aħħar jiem minn tvm.com.mt li huma mhux kuntenti bl-offerta tal-gvern dan minkejja li tlaħaq il-mijiet ta' eluf ta' euro.